Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Uti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-Quddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsin tal-komandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalla jekk jgħixu jissaltan fl-imkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Mikea. Issimgħu mela dan li jgħid il-mulej. Iddifendi ruħek quddiem il-muntanji, ħalli l-għoljiet jisimgħu leħnek. Issimgħu muntanji, it-tilwima tal-mulej. Iftħu idnejkom, sisien l-art, għax din hija t-tilwima tal-mulej mal-poplu tiegħu. Ma Iżrael għandu xi jgħid. X'għamiltlek jien, poplu tiegħi? Fiex dejjaqtek u ġibni? Għax jien tellajtek mill-art tal-Eġittu. Fdejtek minn dar il-Jassar. Jimbat qudiemek il-Mosè, l-Aron u l-Marjam. Biex se nersaq quddiem il-mulej u nitbaxxa quddiem Alla l-Għoli. Se nersaq quddiemu b'sagrifiċċji tal-ħruq u boġġiela ta' sena. Il-mulej se joġbuh l-eluf ta' mtaten u l-għaxriet ta' eluf ta' widdien ta' żejt. Se nofrilu lill-libn il-kbir b'sagrifiċċju għad-dnub tiegħi. Se nagħtih l-ewwel wild tiegħi il-frott taħdani għal ħtijieti. Bniedem, huwa urik x'inhu tajjeb u x'qed jistenna minnek il-mulej. Li tagħmel dak li hu ġust, li tħobb u li tkun ħanin u li tkun umli fl-imġiba tiegħek ma' Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien? Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġġimgħu lil ħbiebi qudiemi li jagħmlu patt miegħi b'sagrifiċċji
u jħabbru smawiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq flimkien min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ l-ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Flimkien min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi. Int li tobgħod it-twiddib u tixhed kliemi wara darek. Flimkien min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan inti għamilt u jien bqajt siket, forsi ħsibt li jien bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod lis-sagrifiċċju ta' Ratt il-ħajr, dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Illum la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien xi wħud mill-kittieba u l-Fariżej qabdu qalu lil Ġesu: Mallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżdu weġibhom: sinjal iridu nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħataluh li f'dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona minn 3 ijiem u 3 lieli f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem qed jagħmel 3 ijiem u 3 lieli fil-qalba tal-art. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwea tiqumu kontra dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw hawn min huwa aqwa minn Ġona hawnhekk. F'jum il-ħaq is-sultana ta' nofsinhar tqumu teħodha kontra dan in-nisel u tikkundannah għax ġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u waraw hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nisel ħażin u infidil. Dan huwa il-mod kif Ġesu jirreferi għal kittieba għal Fariżej wara il-mistoqsija li għamlulu. Li għal-bidu tidher bħala mistoqsija li tista' tweġibha ma tweġibix imma li m'hemmx diffikultà fuqha għax qalulu xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Imma din kienet ir-reazzjoni ta' Ġesu u meta jgħid nisel ħażin u infidil qed jgħid xi ħaġa jibsa ħafna. Li taqgħod ma' dak li jgħid ftit qabel fl-istess Evanġelju skont San Mattew meta jgħid ja nisel il-lefat. Għaliex din ir-reazzjoni hekk qawwija u jibsa ta' Ġesu? Għaliex dawn li ġew ishom b'edukazzjoni kbira jistaqsu għal sinjal. Fil-fatt kienu raw ħafna sinjali. Ġesu kien għamel ħafna mirakli u hekk naraw aħna r-rakkonti ta' qabel dal-kapitlu ta' San Mattew, naraw diversi sinjali li għamel Ġesu. U l-mirakli f'San Ġwan jissejħu propju sinjali. Għaliex ma kienx jagħmel Ġesu mirakli biex jagħmel ishom eġubijiet quddiem in-nies ħajjistaġbu, imma meta kien jagħmel il-mirakli kienu sinjali propju ta' minu Ġesu tal-qawwa tiegħu u ħafna drabi wkoll tweġiba għall fidi tan-nies. U naraw qabel is-sinjali li kien għamel Ġesu meta fejjaq il-mifluġ
meta fejja il-dak li kellu jidu nixfa, meta fejja l-omja, meta fejja dik il-mara li kienet ila 12 sena, tbatti bit-tinxija tad-dem, meta qajjem il-dik it-tfajla, tifla tal-kap. Naraw diversi sinjali. U sadattant dawn ġew u qalu xtaqna kieku naraw sinjal. Li qed jgħid Ġesu huwa intom raskom ibsa u qalbkom magħluqa. U ġejtu titolbu sinjal meta tant kien hemm sinjali. U għalhekk hu iqabbel propju fid-diskors tiegħu Ġesu ma' nies ta' Ninwe illi jgħid nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona, mhux qalqu qalbhom għalih, nidmu. U l-istess isemmi s-Sultana ta' Nofsinhar li ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U jgħidawha minnu aqwa. U sadattant intom talqu qalbkom. Din kienet il-problema kbira ta' dawn il-kittieba l-Fariżej, illi huma rraw ħafna affarijiet, semgħu wkoll it-tagħlim ta' Ġesu, raw bidliet fin-nies li kienu bidliet pożittivi imma xorta ma jridux jaċċettawh. U għalhekk din ir-reazzjoni jibsa u qawwija ta' Ġesu. Ma mbagħad Ġesu jgħid ħaġa oħra li hija tant importanti għax jgħid ebda sinjal ma jingħatalu li f'dak tal-profeta Ġona. U huwa isemmi il-rakkont tal-profeta Ġona li kollha kienu jafu u li kien rakkont li juri lil Ġona illi jagħmel 3 ijiem u 3 lieli f'żaq il-ħuta mbagħad ħareġ ħaj. U għaw Ġesu qed iħabbar minn qabel propju il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. U jgħid x'inhu l-ikbar sinjal? Se jkun l-ikbar sinjal il-qabar vojt għax Ġesu qam, għax Ġesu ikun qam mill-mewt. Sa interessanti li anke wara dak is-sinjal meta immorru aktar il-qudiem fl-Evanġelju naraw illi wkoll kien hemm diversi li m'hemmnux minn dawn il-kittieba l-Fariżej u li ma rridux jaċċettaw. Ma Ġesu qed jgħid hemm għandna l-aqwa sinjal, Ġesu illi qed iħabbar minn qabel il-qawmien mill-mewt. Issa aħna dan huwa messaġġ importanti għalina il għaliex aħna għandna s-sinjal li hu l-aqwa. Ġesu li qam mill-mewt. U dak li niċċelebraw dejjem propju fil-Qudiesa. Għax il-Qudiesa aħna nerġgħu nġeddu propju dal-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U għandu jkollna dik il-konvinzjoni fil-qalb tagħna li aħna għandna l-ikbar sinjal kif qed isemmi Ġesu. U ma nfittxux sinjali oħra u niġru wara ħafna affarijiet, kultant ikun hemm din it-tendenza. Innota n-nies, pereżempju, għandna l-Ewkaristija, imma kieku jaraw statwa tibda tiċċaqlaq. Kulħadd lejn dik l-istatwa. Mbagħad nibdew ħafna wkoll kultant jgħidu għal xiex u hekk. Sa veru, jekk tara xi ħaġa tistaġeb biha. Imma għaliex għandek inti tmur wara statwa tiċċaqlaq u ma tarax lil Ġesu Ewkaristija hemmhekk propju il-misteru tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Meta Ġesu tagħna l-aqwa. Għax aħna għandna nfittxu, kultant jiġri dan, infittxu derijiet u viżjonijiet u min tgħid qed jara pereżempju qed tara l-Madonna, allura kulħadd jiġri wara hemmhekk. U min jiġru dawn għax Alla jippermetti dawn, imma jiġru ħafna affarijiet ukoll li mhumiex hekk, li mhumiex veri u awtentiċi, però anki f'dak li hu veru, il-messaġġ huwa dejjem morru għal dak li huwa essenzjali. Jekk naraw pereżempju l-messaġġ li tagħtina Marija, hija dejjem li trassaqna Ġesu. Ma tħallinix infittxu dawn is-sinjali,
tgħidilna morru għand Ġesu għax hemm issibu l-aqwa sinjal, hemm issibu dak li tassew jimla qalb tagħkom. U għalhekk dan huwa messaġġ importanti għalina, aħna għandna l-aqwa sinjal. M'għandniex noqogħdu niġru wara sinjali oħra, jekk mhux għax dawn iwasluna għand l-aqwa sinjal u jħalluna norbtu qalbna ma' Ġesu illi huwa ħaj li rebaħ il-mewt, Ġesu li aħna niċċelebraw dejjem propju fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla kommuni mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna dejjem nożżu l-aqwa sinjal li tajtna li inti ħaj li inti għelibt il-mewt nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex fil-ħajja tagħna dejjem infaħru l-isem imqaddes tiegħek u ta' Omna Marija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Takar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja fil-waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. U Alla inti ġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin jofrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddis dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna, faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma qaddisinu l-anġu kollha nfaħru kuntennulek bla qiegħda Qaddis. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, bittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja meli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslimu laqda li jintrit fija, jint li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu milli moddi tiegħu tagħti ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Talbu llum mal-missjonarji kollha kif ukoll għal dawk li qed jagħmlu matul dawn il-ġimgħat esperjenzi fil-missjoni biex ikun tassew esperjenzi ta' ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna jiena waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għallik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u niddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitta Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo orina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sija Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlehem. Missien li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo orina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missiena li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mija kibberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mijak imbirk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mijak imbirk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej mijak imbirk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu li Ġesu wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek ngħidu għalli xaħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu norfu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwalina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframment Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġa Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatihom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu smana. Kristu smana, Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinita qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Umm Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob Om għalina, il-Knisja. itlob Om għalina, tal-ħniena. itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om it-tama. itlob Om għalina, li żjed safja. itlob Om li għalina, żjed nadifa. itlob Om għalina, muxebba. itlob Om għalina, bla teba. itlob Om għalina, li tissoq l-imħabba. itlob Om għalina, tal-aġeb. itlob Om għalina, tal-paririt tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob Om għalina, ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tissoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tissoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob Tron għalina, tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' rabta ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kuba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-mitimbin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-Anġeli. itlob Sultana għalina, tal-Patriarki. itlob għalina, Sultana tal-Profeti. itlob għalina, Sultana tal-Apostli. itlob għalina, Sultana tal-Martri. itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-Verġini. itlob għalina, Sultana tal-Qaddesin kollha. itlob għalina, Sultana mrissa mela l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosario Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-Familja. itlob għalina, Sultana tal-Paċi. itlob għalina, Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni ikunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolanina fit-taqbida kun intlajnuna tana kontra l-ħazen u tnassis tad-demonju. Irasnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fossi tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Ġusepp li malik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Li kalla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob San għalina, Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adela Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itlob għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakunata Konċizzjoni tagħha. Imbirek jitluk glorjus taħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.